It-tfal sodisfatti u kuntenti wara li rnexxilhom joħorġu b'idejat u jiktbu stejjer bil-Malti u bl-Ingliż. Stejjer mit-tfal għat-tfal, inizjattiva li ħadet l-Iskola Primarja ta' Santa Teresa ta' Birkirkara. It-tfal mhux biss kitbu l-istejjer iżda anke rnexxielhom joħolqu s-sit www.stejjer.com li fih numru ta' kodba elettroniċi edukattivi. It-tnejn filgħodu tfal tal-5 sena ta' din l-iskola primarja esebbew uħud mix-xogħlijiet tagħhom fil-preżenza tal-Ministru Edward Zammit Lewis u l-Ministru Owen Bonici. Jiena tallimt kif nagħmel storja isbaħ, għax ma kontx naf nagħmel ħafna storja sabiħa, daqshekk sabiħa. U tallimt kif nagħmel kliem ma' grupp tiegħi u naħdmu fi grupp. Tallimt li nagħmel storja mal-ħbieb tiegħi u tallimt nagħmel kitba kreattiva. Iva, għax meta daka konna morna ħjaru maġġilat ħadd u mbagħad l-istorja ġiet sabiħa. Jiena ngħidilhom biex jaqraw iżjed ħalli iktar għall-komponimenti jużaw iktar frażijiet u kliem bil-Malti, aħjar u bl-Ingliż. Il-Ministru Edward Zammit Lewis iddeskriva din l-inizjattiva bħala waħda bi skop edukattiv, kulturali, turistiku u li tinkludi wkoll id-dinja diġitali. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura Owen Bonici faħħar din l-inizjattiva u tkellem dwar il-bżonn li jkomplu jiġu msaħħa l-iskel tal-Gvern biex joħorġu iżjed studenti ta' kwalità.